Jekk qatt kien hemm bżonn prova, illum għandna l-konferma li Joseph Muscat u kompliċi ma' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Saħaq dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'konferenza tal-aħbarijiet f'reazzjoni għal rixafil imħabbra mill-Prim Ministru. Millum nistgħu ngħidu illi Joseph Muscat mhux biss huwa involut f'dan kollu, imma huwa ostaġġ, huwa rikattat minn Konrad Mizzi u Keith Schembri. Simon Busuttil qal li fis-suppost rixafil il-Prim Ministru żamm lil Konrad Mizzi u żamm lil Keith Schembri kap tal-uffiċċju tiegħu. Sostna li l-Prim Ministru li suppost trid juri kemm hu kapaċi jiddeċiedi minflok urina kemm hux kapaċi jiddeċiedi għax iddeċida li jżommhom it-tnejn li huma. Simon Busuttil tenna li l-poplu kien ilu jisuspetta li Joseph Muscat huwa involut ma' Konrad Mizzi u Keith Schembri, iżda issa ħarġet il-konferma. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kriżi ta' korruzzjoni li jinsab fiha l-pajjiż illum ħadet żvolta ġdida b'dak li għamel il-Prim Ministru issa saru personalment responsabbli għal dak li ġara. Millum ma jistax jgħid aktar li għadu qed jaħsibha. Millum issa nafu li żammhom it-tnejn. Issa saret kriżi li minna u responsabbli l-Prim Ministru. Millum il-Prim Ministru stess sar personalment involut. Sal-lum forsi kien hawn min kien għadu qed jagħti ċans lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Forsi kien hawn min kien għadu qed jgħid imma trid jiddeċiedi, imma toħ ċans. Issa mhux aktar. Issa il-Prim Ministru iddeċida li jżommhom, iddeċida li ma jiddeċidix. Simon Busuttil qal li dak li ġara llum u insult għall poplu. Imma kif Joseph Muscat min għalih li jista' jitmejjel bin-nies b'dan il-mod. Jiena m'għandix dubju li n-nies law ma boloħ u lanqas imtzazen kif qiegħed jitrattom il-Prim Ministru Joseph Muscat. Jiena nemmen li n-nies għandhom għajnejhom biex jaraw, qegħdin isegwu, qegħdin jisimgħu u kapaċi jaslu għall konklużjoni tagħhom u kapaċi jaslu wkoll għall ġudizzju tagħhom. L-oppożizzjoni mi se tħalli din il-kwistjoni tieqaf hawn tenna Simon Busuttil. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jirrifletti s-sentiment vera tan-nies kemm fil-Parlament kif ukoll barra l-Parlament. Aħna lesti nieħdu kull azzjoni skont il-liġi naturalment biex nuru li Joseph Muscat mhux se nħalluh jagħmel aktar ħsara lill-pajjiż. Simon Busuttil tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' juri li fil-pajjiż hemm xi ħadd li lest jagħti tama li l-affarijiet jistgħu jsiru b'mod differenti u li lest jiġġieled biex il-pajjiż jerġa' jsir pajjiż normali, pajjiż li tassew jixraq lil poplu Malti Wawċi.